pazjenti fuq stretchers fil-kuraturi. Ħdejn uħud minnhom il-qraba bil-qeda fuq siġġu fin-nofs. Bejn stretcher u ieħor jgħaddu n-nies biex imorru minn post tal ieħor tal-isptar. Din hija sitwazzjoni preżenti fil-Mater Dei, iffullaru nuqqas ta' sodod anke fix-xhur tas-sajf. Filmati li ttieħdu l-ġimgħa filgħodu u nbagħtu f'One News juru diversi pazjenti imneżża mid-dinjità tagħhom. One News huwa informat li fid-Dipartiment tal-Emerġenza hemm 5 kuraturi okkupati bis-sodod u saħansitra dawn il-kuraturi issa qed jiġu kkunsidrati bħala swali. Din is-sitwazzjoni iġi fix-xejn l-ispjegazzjoni li kien tal-Ministru Joe Cassar matul ix-xhur tax-xitwa meta qal li l-pazjenti qegħdin fil-kuraturi għaliex daħlin wisq nies ibatu mill-kesħa. Pereżempju l-kesħa li qed tagħmel f'dar jumejn hija ovvja li ħanaraw iktar nies. F'kumment lil One News il-President tal-MUMN Paul Patch qal li s-sitwazzjoni preżenti fil-kuraturi tal-isptar turi li din il-problema mhijiex staġjonali. Naħseb il-poplu llum jirrealizza kemm l-MUMN għandha raġun. Meta tajt li minn sena 12 xahar, 10 xhur minnhom għandna pazjenti fil-kuraturi. Illum hemmx epidemija ta' influenza żgur. Qegħdin fl-aqwa tas-sajf u xorta għandna kuraturi tista' tgħid ma nqataw xejn bil-pazjenti fil-kuraturi. Għalli bħalissa mal-240 marid fil-kuraturi tal-isptar bid-batija kollha li s-sitwazzjoni ġib magħha. Naħseb il-poplu japprezzaw wkoll. Il-għala waħda mill-proposti tal-MUMN hi li nżidu s-sodod fl-isptarijiet jew nibnu sptar ieħor. Illum għandna fuq 240 marid fil-kuraturi ta' Mater Dei. U taraw l-qlija fil-proposta tal-MUMN li tajna li ġiex partiti li Mater Dei huwa żgħir. Il-batija tal-poplu tiġi indirizzata b'affarijiet konkreti. U milli nieqogħdu nitfgħu l-problema taħt it-tafit jew ngħidu ma teżistix, ħatiqba tippersisti t-batija tal-poplu.